Mela jisimni Bernard Degwara u r-rwol tiegħi huwa ta' driving instructor fuq karozzi manwal. L-ewwel xogħol li kelli fil-catering bħala waiter. Mela, li ħajjarni li naħdem mal kumpanija huwa peress li dejjem ħdimt għar-rasi bħala self-employed. Ma' din il-kumpanija stajtu nkompli naħdem għar-rasi, nkun il-boss tiegħi nnifsi u nkun flexibel fil-ħinijiet. Jispirawni n-nies li jagħmlu ġid għal-ħadd ieħor mingħajr ġieli jitħallsu bħal Patri Dionisio Mintoff u Mother Teresa. Il-mużika nħobba kollha, però l-iktar li nħobb huma dawk il-classic rocks tipo ta' żmien is-70s, early 70s bħal Eagles, Carlos Santana, dak it-tip ta' mużika. Iva, l-istruttura toġobna ħafna, speċjalment fejn jidħol reklamar, huwa aggressiv ħafna, allura hemm exposure qawwi f'kemm fuq l-internet u anke posters u affarijiet hekk. Bħala struttura naħseb li hija tajba ħafna. Mela, jiena dejjem kont naħdem fil-catering minn dawk li 16-il sena, bdejt bħala waiter u mbagħad kont ħadd ħanu tar-rasi konna sħab bejn tnejn u minn hemm bqajt dejjem naħdem għar-rasi fil-catering, restaurant, barijiet u dan l-affarijiet. Jiena huwa li nikkowċhom iktar milli intihom l-instructions biex isu u kif irrid jien bħalma jagħmel coach tal-futbol. Ngħinhom sabiex bl-iżbalji tagħhom stess jitgħallmu. Jien inkoqqija temm għalihom meta jkollhom bżonni, però mhux li noqgħod intihom l-istruzzjonijiet iridu jagħmlu eżatt dak li qed ngħidilhom. Inħallihom jagħmlu żbalji kemm iridu u mbagħad nikkorreġihom wara. Dak huwa l-metodu li nuż, iktar bħala milli instructor, iktar bħala coach. Ħaġa l-iktar li nkburi biha li meta jkun hemm challenge nħobb nidħol għalih. Jiġifieri iktar ma tkun ta' challenge il-ħaġa iktar nkun irrid nagħmilha bħal speċi. L-ikel favorit tiegħi huwa l-aħmijiet u l-għaġin. Bħala ħut mhux ma nieklux, però ma ngħidlux il-favorit tiegħi, fejnt ma tantx nħobb iktar biċċalaħa milli ħuta. Films, nħobb nara films. M'għandix wieħed partikolari li nista' ngħid dan huwa l-favorit tiegħi għax jiena iktar milli film nħobb nara dokumentarji. Għala talent, nħobb indoq il-kitarra minn ixi professional, għal pjaċir tiegħi nħossu bħala passatemp, bħala escape mill-affarijiet tqal fil-ħajja, dak huwa l-aktar passatemp favorit tiegħi. Sports ma tantx dilettant, qatt ma kont dilettant daqqas tal-futbol u dan l-affarijiet. Però World Cup, European Cup u dan l-affarijiet narhom, ta' jiġifieri nsegwihom. L-aktar ħaġa li nsib ta' sfida fix-xogħol tiegħi huwa meta jkolli student li kien diġà jaf isuq. Pereżempju dal-barranin li jkunu jridu jġibu l-liċenzja ta' Malta. Li trid tgħallimhom, anzi li trid neħħilhom ċertu vizzijiet, bħal pereżempju li jdawru l-steering bejt waħda jew jien naf fil-fatt anzi jipprova jgħalmek hu iktar milli tgħallmu inti, allura dik insibha bħala sfida dik il-ħaġa. Jimmotivani l-iktar f'dan ix-xogħol meta jkollok student bħalma kelli darba minnhom pereżempju wieħed li kien vvizzjat fid-drogi u li ġab il-liċenzja kienet ħaġa li il-boost jgħatlu ħajtu. Allura dik il-ħaġa bħal speċi motivatni li nara nies bħal dawn jien li bis-saħħa tiegħi ħajjithom marret il-qudiem. Nitkellem ftit Ġermaniż, Taljan iktar nifhmu milli nitkellmu, Ingliż u Maltiż.